Kien biss sentejn ilu, meta tingiża fonqu bidlet ħajjet Anthony Gaffa. It-testijiet urew li kellu mhux biss kanċer wieħed iżda tnejn ta' tip rari u aggressiv. Ir-riżulta li kelli ġiex kanser mhux wieħed. Huwa kanser li jgħidulu T-cell qol li tkun lymph nodes u leukemia f'daqqa li Malta s'issa qed isibu mill-informazzjoni li għandi jiena bejn 5 u 6 fis-sena. Huwa xi ħaġa li għadha ġeneru ġdid ta' dan il-kanser. Minkejja l-kimoterapija l-kanċer baqa' jikber u kellu jitla l-Ingilterra l-kura intensiva li ħadet 9 xhur. Tlajt ma nimxix, jiena tlajt f'wheelchair. Il-partner u ommi jibbuttawni l-airport, però tasal għand Puttinu, tidħol ġol kamra fejn din il-kamra nużawha wkoll għal quddies u biex intaqgħu n-nies u ssib familja oħra. Ssib Maltin bħalek. F'dak il-perjodu diffiċli jgħid li Puttinu sar it-tieni familja tiegħu, imma l-aktar mument li ma jinsaqat kien f'jum il-miliet. Ġiet il-konsulent qalt li you did it. U beda qalt li you did it ma stajtx nemmen għax kont ibbukjajt l-partner u t-tfal tagħha biex jiġu jarawni u qed mhux ħajrnexxilhom jarawni qed nkun l-isprat. Però l-mulej tagħni li nmur il-flett u nikol madwar il-mejta tagħhom fil-miliet u kien l-isbaħ rigal li stajt fih. Anthony jgħid li llum jgħix bi gratitudni u jappella biex aktar nies jappoġġjaw il-maratona ta' Puttinu fil-ġimgħa l-kbira biex il-pazjenti Maltin ikollhom fejn joqogħdu ftit pass il bogħod mill-isptarijiet fiċ-ċentru ta' Londra.